ġiviri jena fil-ħajati għaj istragiljajt ħafna bil anka fej u self-esim jen n temtem ġon. U ġiviri jen temtem, kon temtem? temtem, no, jena x nuza ovvjament jisu l skills, ok, li tal-lent jisu fil-terapija, ok, ta' kif nieħu n-nifs, ta' kif nikkomunika komunika il-klim xin li ħan xie kelma u bil-il malti tija juwa tajib innu tabħalissa etnuza klim iktar bil-mot iktar, iktar, you iktar meċxej u għax il malti tija juwa meta metan li l-kelma ħateħilli eħelli kliem klim ħranja u fillers biex jisul il konversazzjoni tkompli. kompli Ovvijament, imma dinħol kbira meta nitkellem eżempju bil-lingwa Ingliża. Okej, li ma dik hija imma il punt hija u anke tinsemmi daw il-vulnerabilitajiet anka tiegħi għax anke aħna li naħdmu fis-saħħa mentali, aħna umani u kollu għandna d defetti tagħna, il-fraġilitajiet tagħna. Tul iż-żminijiet, ovvjament kien hemm tipu ta' struggles kbar li ovvjament jien anke meta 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 bat ġom biex inkun fuq il-podcast. Ok, konti ħabbat, imma jkirrit inkun onest miak, anka domt forsi intik naqra kedet, għal jissu kult għanti self-esteem bħax, bħax, you know, iddubi, iddubi l-parti ta' ta' moħħi. U kienem da' kellu l-doktor Sand, kellu l-doktor Gonzi, njie serjuz għbar oħra, u jintin għal għazbri ffama jħessi ġiwi, minn jafeg jinti, you know. Jissu daw aħna nsejħu l-um negativu, automatic thoughts, you know.

u niprofa bxie mot inżerżaqa biex dak li kun jiftaħ din il-vulnerabilità miħaj. Il-temtim hija kondizjoni, ok, tal-speech li memx kura għalija. Ovvjament, il-terapija l-speech therapy, ok, tejn biex il-persuna timminimizza, tejna tiddilja mal li il-temtim anka joħloq, ok, u tejna u kol bija, ma jfessix li l-bizat xajjifu għalek forsi n-nis li għedin anka jismawna dak kif id-devja, kif għaliba fuq u dan id dialogu L-għura għabel biex għan n-nis li għedin jismawna u speċament il-dawk n-nis li anka temtmu li jem il-lum jem profesjonisti jem barra jispeċalizzaw f'dan il-settur u bħalma jiena r-nexie li fil-ħajja għan għidu u ma jistaw u U li għallura, il-temtim ma jiddefinixiex. I mean, jina l-lum Nikolas, xifti jawis integrajtu il-temtim fija, li veri il-temtim u għaparti minn Nikolas briffa minn Ima, mu iġbis, ħafna ħafna farid fuq Nikolas briffa, jem l-ikraħ Nikolas briffa u koll. di ma konna nejdu Karl Jung il-shadow. Kultant iġifri anka b-mod spiritual nsemmu dajem il-xitan, imma il-xitan jadfina Il-xitan mux minn perspektiva spiritual u għal-shadow. Li kultant taħna rrit nabraċja, nabraċja l-ħazin. Kultant taħna dajem għax warra pil-ħazin, għax dajem n-tejbu nafusna yes, that's good. Ma em ħazin li jina li awareness tijaw, Rritinkun naf Di deep tijaw minn fejġej, biex propju kif edin nejdu għad-direttura dejem naħdem fuq is self esteem u għalegġe, ġeja uħan ma' relazzjoni ġon. Għax jiena, jekk jiena s self esteem ti għaj, okay? u għabax, mela xif s li jinti kollok autostima baxa, ġvol diri, li jinni valuta li l-nifsi mod Issa, kultant ikun hemm momenti li jiġu u jmorru ta' ċent go, ok? U ħafna minna huma hekk, ok? ewwel wieħed, ok? Li qed naqbad il-podcast tiegħek ekta, ta' imma pereżempju x'imbagħad li li ġew mallija, ok? U bħal din nejdu dak l-Urjus kbar ħammur jiena. Imma mbagħad fil-ħajja qed immexxi. U għandek nies li kontinwament jesperjenzaw dan il-feeling profond li il-valur taħħum muċu għoli, Ok, forse mux xħie verbalizzaw Issa, din kif ta' relazzjoni? Kif ta' fetwa relazzjoni? Ta' fetwa dan il-feedback il-feedback li jinn rġie til-parti l-oħra ok, mela malli per esempio l-mara ok, tenġib fuq, ta' ma' importax. Xa tejli, isma dik dik ma' ta' għedtajk Mela jien ħanħuħda bum, mill ewwel personali. Jekk bil-kontra mux ħat komplementani u mux ħat inħosset ħan kun iktar sensittif għal dik id-dinamika. Ok? Jekk jħattini feedback fuq, per eżempju, xaħġa li nistantejja pan-kafija n-nifsi. Mela minn flok mill ewwel feedback, ħanħuħda personali mill ewwel Ok? U għallura dinja dinamika ta' ġon li dejjem qed nirrealizza kemm hi importanti fir-relazzjonijiet anka biex ikollna relazzjonijiet kontenti. li anka l-individwi anka fuq livell individualment, jahdmu Jaħdmu fuq singularment singolarment u koll, qabel ma jaħdmu fuq il-relazzjoni. Allora, kważi kważi jina t-nejt li wahda bil-modi ta' kif jien nistanka e, il bil-kualità ta' relazzjoni tana ija u koll, jiena naħdem fuq in nifsi kifet li jenna braċja, iktar il-vulnerabilta tijaj, ok, nati sinifikat eżempju jenni hutten tim, jenna l lum etnuza anka t-tendim biex nifem iktar il-ħatiħor. Xiġi fir inti kollok, ikollok nuqqas li matista tamen xejfuq. Ok, li jistedinni xaħat u għax bl inglis għax bħal-issa d-dajmin, etinħos ċertu level ta' bizzaj jidħol anka l-Inglis. Ok? Għax daw il-bizzajt jieġri. ċuveri, naprezza kemet tkun ek vulnerabli u għand autentikumie. Kinem, zmin fejjiena, ma stajx naħdem ma xaħat li jtemtem? Kważi, kważi kelli ċertu rabja għal ċertu nis li jtemtmu. Juri kelli ċertu rabja għal xaħat li it-temtem, għax jiena jela li xaħat jaqba fajjar il-klim parola faċile u jien dejjem irrit nitħol f'dal analizi ta' minnħaj kull udjenza, il-self-esteem ti għaj kifijet, jien kifet nħosni, jien kifek, u ħattiħor imur. Meta Metan bil-mot il-mot E, jiena kifet speċi komplet naħdem fuq il-nifsi, insomma, bla bla bla, jiena stajt l-lum il-ġurnata l-kontra, naħdem fuqa u l-lum ġili ikolli nies li, per eżempju, isa ġili nħos, ġili ħahna din u għaffatturi ħoretiku kultanti bes, li aħna ma naqsmux esperienzi personali mal-klienti mal tana. Imma di tru supervision gbirt fija u kolli, li kunem meċċezjonijiet, kunem meċċezjonijiet, li li taqsam esperienza personali terapeutikament tista s-servi ta' fejqana l-persona l oħra x-tik konnekt jajek ċoja jisek kwazi t l-umanita l-umanita tijak u għallu raġon jiena dan l-inejt li Isu ħafna minn dawn il-djufijiet, whatever, insomma, ma' umma djufijiet, għal ma' għal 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 dawn għal ta'na, ok, iktar għal naħdem biex għal iktar għal għal biex għal u tal għal għal Dibħal għal għal diskors ta' għal għal

li kont naf teoretikament dwar għawek ma' għatma tajt da' sekka għastaf kif. Dilli għat għal-projection, espeċa junger li mot tajb li tibda il ilta ma' xalot u għasma, idnu għata fħajtek. Minem li għabbizirek, minem li rrabjak Għafna drab li tkun għetta' għamil u li tkun għetta' xaħġa li edha ġofik, fxaħat tiħor u flokt indirizzat ġofik, Tot ti proċessa barra minnek il-nifsi. Mela tlana.